Matul din is-sena fl-Isptar Mater Dei, 16 pazjent wettqu b'suċċess intervent kumpless tal-qalb imsejjaħ Mitra Clip. 50 pazjenti oħra għamlu intervent li fih bidlu l-akbar arterja tal-qalb. Dawn huma biss żewġ interventi riċenti fost ħafna li bdew isiru fl-Isptar Mater Dei grazzi għall-investiment tal-Gvern u l-aħħar teknoloġija fis-suq. Tkellem aktar dwar dan il-kap ta' Dipartiment tal-Kardjoloġija Dr. Robert Xwiereb. Din huwa intervent speċjalizzat li huwa kumpless ħafna fejn aħna nitlu min-naħa tal-lemin tal-qalb numru naħa tax-xellug biex niklipjaw il-valves, leaflets tal-valv, minnu dal-intervent diġà gwadanjaw 16 il-pazjent li kollhom marru tajjeb, dejjem inżidu fl-interventi tagħna bħal huwa l-tavi fejn aħna nbidlu il-valv tal-aorta u dis-sena probabbilment ħajkunu saru mal-50 u gwadanjaw 50 il-pazjent minn dal-intervent. Lil Dr. Xwiereb iltqajna miegħu waqt konferenza organizzata mis-Soċjetà Maltija tal-Kardjoloġija li saret bilan li l-professjonisti jżommu ruhom aġġurnati mal-iżviluppi li jkunu qed isiru biex bl-aħħar teknoloġija ifejqu lill-pazjenti b'mart tal-qalb. Il-konferenza saret bis-sem ta' 19 il-kelliem minn madwar id-dinja, fosthom mill-Ingilterra, mill-Ġermanja, mill-Italja, mill-Marokk, mill-Iżrael, miċ-Ċina u mill-Ġappun. Dan flimkien ma' 12 delegat mis-Soċjetà tal-Kardjoloġija tal-Libanu. Dr. Xwiereb, li huwa wkoll il-President tas-Soċjetà Maltija tal-Kardjoloġija, qal li pajjiżna jinsab fil-quċċata ta' dak li qed jiġri fuq livell internazzjonali fil-kardjoloġija. Innota kif il-proċeduri li qed isiru f'Mater Dei qed jiffaċilitaw il-ħajja ta' ħafna pazjenti li qabel kien ikollhom isifru għall-kura. Fejn qabel kien ikollna nsifru l-pazjenti tagħna lejn l-Ingilterra b'ambulanza air ambulance biex ikunu jistgħu nwassluhom ħajjin sa Londra. Illum qed nagħmlu dan l-interventi propja fl-isptar tagħna ġo Mater Dei. L-informazzjoni li għaddiet għand il-professjonisti waqt il-konferenza li għalija attenda wkoll il-President ta' Malta George Vella se tinfirex fost il-pubbliku l-ħadd fejn se jsiru bosta attivitajiet sarfin fid-daħla tal-Isptar Mater Dei. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.